Iva dun grejbi, fl-axar il-babin meslu qalbu, rida tiġi twellet id-dar. Kif taf ġibit Ferrari, il-obsessimu nati għadni l-aħbar. Iva, u għadila li għana morru għalija bil-karozzi. Inta ma l-ċetti? Uqt u l-kelma tijaj nisa taċċetta skont. Għadek il-bambinerin kum tistaw tmorru għalija. Għaxin għal-kem waslet. Għada ma waslitx fl-axar. Nix għad nifem. Għax propjament, fl-axar ġranet li tkun waslet biex twellet, rida tiġi d-dar. U mux qabel. U għalix mux qabel? U ma xtaqx nħaqqa minja, għax inkella bżajt li jerġa' jibdilu. Ma jimportax, għalissa nibdaw hekk. Nittabel li ma jdux ma jiġi kollox għan normal. Sal-lejla, Susanna tkun taf bidin l-aħbar. Grazzi Don Grejbi. Benedizzjoni. Tkun imbirka. Grazzi Ġesu. Tal-li dejjem tkun miegħi kull meta jkolli bżonnok. Ħafna drabi bla ma jkun jistħoq li wkoll. Grazzi. Kellim tal-għana l-kafe f'kamri ta' stess. Min trid ta' xaġa partikolari? Kemmi li għaw, dort il-kmamar kolla, tajtom tfarfira u knist. Jonqos biss dik il-kamra li jinti sejħila librerija. Neħħija minn moħħok li xi darba se tidħol fiha dik. Il-mama ma trid il-ħadd jidħol hemmhekk. Forsi l-aktar tħallek tidħol darba waħda biss biex tagħtiha tfarfira ħafifa. Toża sew il-librerija l-mama? Ma konċetlek, dik il-kamra mit il-papa. Dik il-kamra l-mama huwa l-aktar post segret tal-privatezzi ta' ħajjita. Aktar mill-kamra tas-sodda tagħha u tal-papa. Kienet tħobbu l-papa. Ħafna kienet tħobbu. Dik il-kamra miġbura l-aktar affarijiet li huma eżies għal-papa u aktar minn kull ġid ieħor. Il-mama l-kodba qatt ma missithom, ħlif minn barra. Donna kienet tibża tiftaħhom ma tarax fihom. Donnhom setgħu jeżżula ċ-ċertezzi li qed isemmuha ħajja. Il-kodba kollha li hemm fil-librerija kollha qarahom il-papa. Kollha. Il-librerija kienet ħajtu. Kienu qatta li sħaħ miġbur hemmhekk. U għal-mama dan kien biżżejjed biex tqis il-librerija bħala il-knisja f'din id-dar. Għandu kurżita kbira biex nkun naf kif inhi librerija. Tassew? Ngħidlek x'nagħmlu, issa ngħidilha li l-xkafef għandhom bżonn tfarfira. Tajjeb hekk? Tajjeb.
Susanna, Iva? mur kompli fuq xogħolek. Xorbu. Ma stanejtek xtaħtiġ daqsek ma najdu grejben. U dament li tibqa tagħmel kafe tajjeb kif qed tagħmel se tibqa tarani hawnhekk ta' spiss. Il-bera ħassejt li ma kienx il-waqt li nkomplu d-diskursat għalhekk tlaqt ħesrem. Aktar u aktar ma tkun qegħdin nitkellmu fuq it-tbatija. Minix kontenta. Għalek id-batija. Kif trid nkun? Jekk m'intix kuntenta, dan ifisser li fik hemm ix-xewqa naturali li twildet miegħek u dik hija x-xewqa li ssib is-sens ta' dan kollu. M'hemm xejn li nħossu fina li mhux parti min-natura tagħna. Fejn nista' nsibu dan is-sens? Li f'problemi m'għandix. Is-sens issibu fejn insibu jien u fejn isibu kulħadd fil-kroċifissjoni, Susanna. Issa li waħdu jrid jispjega kollox. Fuq il-Golgota trid issibu s-sens fil-miżerja ta' Sidna Ġesu Kristu li bata u miet imsawwad mibgħut maqtul. Inta ħares madwarek u tara 1000 Golgota u 1000 salib. U aktar ma tħares il-qudiem, aktar tara slaleb, tant tara slaleb u Golgoti li laqas biss kun tista' tarahom. Ma hemm qegħdin ġewwa moħbigin f'kull min jixtieq ikun ħien u mhuwiex. Kulħadd għandu s-sem tiegħu f'din il-kroċifissjoni, Susanna. Anke jiena li inti tarani kuntent u taħsibni superjuri għalik mingħajr problemi. Intu kol għandek is-salib tiegħek. Emminni, Susanna, kella il-pritki tiegħi temminhom xax ma fihomx valur. Imma jbatixu ma jistax jifhem it-tbatija ta' ħadd ieħor. Kemm kienet tkun aħjar id-dinja mingħajr tbatija. Dinja mingħajr tbatija kienet tkun dinja tajba u sabiħa, iżda dinja bħal di ma teżistix. Bniedem bil-ġwiena jiġri aktar u jiġri aħjar. Iżda ma jistax jeżisti. Kieku kellu l-bniedem irabbi l-ġwiena, xorta waħda ma jistax itir, ma jixerqulux. Ikkonvinċejtni għax jiena nemmek. Inti raġel li ma tħaqx bija. Mel-issa minn tista' tgħidli li jiena qassis u mhux raġel. Int qassis, int raġel u ma tħaqx bija. Tajjeb hekk? Kuntent issa? Jiena ma nafx nitkellem bħalek. Jien nitkellem dak li nħoss. Mel-issa konvinċejtek u titrabbi ftit tal-konfidenza. Prova. Tajjeb, mel-issa niqfuha u nibdu d-diskors. Kemm int formali, jisek qed ħabbar li hekk u se jkolli tifel jew tifla. Dak li kena ngħidu fuq it-tbatija għad-dinja. Il-problemi tal-tbatija tad-dinja solvejnihom illum jiena u int hawn. U nistgħu ngħidu li solvejnihom b'suċċess ukoll. Millum il-qudiem l-umanità sa tkun ħinja. Tajjeb hekk. Tajjeb. U issa fuq kollox illum jiena għamilt l-akbar suċċess pastorali ta' ħajti kollha. U taf għaliex? Għax ikkonvinċejtek f'dak kollu li għadlek. Ammetti. X'iżjed? Isma' nisewa. Ara, anzi qabel xejn, għandek bdiet noħorġu ftit minn hawn u morru nagħmlu passiġġata bejn naf, passiġġata għall-pleliqi. Ma nafx kemm tista' tagħmel li ġid passiġġata miegħek fil-kampanja. Li naf ċert li lilek stamilek ħażin ħafna. Għaliex jaqgħu lilek l-arja tal-kampanja ta' dawn li nħawet għamilek ħażin?
Il-sin n-nies. Iqaf, Susanna. Sadajt li dwar il-sin in-nies. Imxi. Nħorġu. Nħorġu. Min jaf xieħsbu jkerawna għaddejn fl-imkien dal-ħin. Għandi esperjenza ta' dan, Susanna, tibżax. Imma il-missjoni tiegħi titlob li jiena nibqa' interra t-triq kollha sakemm nasal sal-aħħar. Biss jiena dejjem emment li dament li Alla huwa miegħi jiena ma naqax għall-isfel. U n-nies jeħtieġ li mhux biss jitalmu dan il-fatt, imma li jaraw ukoll. Anke jekk jaraw, ma jemnux. Inti tama żejjed. It-tama mhux biss virtu, imma dmir ukoll. U aktar ma tkun diffiċli, aktar titlob rida sħiħa. Tibżax tissogra f'affarijiet tajba, Susanna. Jiena bħala qassis issograjt ħafna. U biħsibni nibqa' nissogra sakemm nidra s-sogru. Jiena s-sograjt ukoll. U taf xi ġrali. Mhux hu s-suspett dar-raħħala, dana lilek għandu jimlik fiduċja biex aktar tikseb il-kuraġġ fik innifsek li tlift. Fraħal ċkejken bħalma huwa tagħna, marsus marħula oħra, ma jistax jonqos li n-nies ma jkunux moħħhom f'xulxin. Ikunu moħħhom fil-ħsibijiet li jgħidu fuq xulxin, fil-ħares tal-għajnej, fit-tfesfis tal-widnejn. Din hija l-kultura tar-raħal tagħna. Id-diskussjoni tal-persuni li tellawk fuq il-patibolu għal kull ħaġa ta' xejn. Susanna, ħares lejja. Ommok u missierek jafu li inti wasalt biex twellet. Anzi, ngħidlek li jafu anki il-ġurnata. M'għandix dubju li jafu. Iżjed ommi. Ma nafx kien jonqos tistaqsini biex imbagħad tmur tgħid lilu. Ommi, il-messaġġiera umri ta' missieri. Xi jridu jkunu jafu aktar milli diġà jafu. Jixtiequ li malli jasal il-waqt inti tmur għandhom u twellet hemmhekk. Dana ifisser li huma jixtiequ lura għandhom, Susanna, u jixtiequ ukoll lit-tarbija. Għaluli li għandhom jiġu għalik bil-karozzi. Malli jasal il-waqt qedli? Ekku, għaliex? Kemm għandhom qalbhom tajba hux. U għaliex ma jridunix illum, issa stess. Mela jien minix bintom illum. L-istess waħda ta' ftit ġimgħat oħra. Issa ndunaw li għandhom jaċċettaw it-tarbija ċaħduha. U li kien għalihom wasal biex nagħmel xi żball. Susanna, ejja ma nikkomplikawx l-affarijiet. Fuq kollox għal-ġid tiegħek u tat-tarbija li ġejja fid-dinja, li fuq kollox għandha dritt li tiġi fid-dinja f'ambjent familjari mill-aktar possibbli. Is-sagrifiċċju li sa tagħmel illum jiena nassigurak li dana sassib li se jiswilek il-qudiem. Hekk hija l-ħajja. Susanna, m'intix sa tgħid li iva. Jekk ma kinux interessati fiha dawn ix-xhur kollha meta kelli l-aktar bżonnhom, għaliex għandhom interessaw ruhom issa. Anzi, fl-aħħar momenti. Le, ma rridx inwelet għandhom. Mur u għajdilhom li ma rridx. Ma rridx! Jekk araf minn int, għada se tkun fuq il-patibolu tal-insin in-nies. Imissek taf li ftit jinkwetawni daw l-affarijiet. Susanna, x'sa tgħidli? Le, żgur li le.
kulħadd jiżbalja xi darba jew oħra. Ħaġa kera li wieħed jiżbalja, biss daqshekk hi xi ħaġa sabiħa li wieħed jaraf l-iżball. U huma kumissierek dal-iżball arfuh. Jekk għalli iddeċidew hekk, dan huwa dejjem pass tajjeb il-qudiem biex fl-aħħar tineleb kull problema li teżisti bejnietkom u bekk id-batija ma tibqax tbatija għal xejn. Ħares lejja Sużanna. Żgur li jkun jaqbillek li taqbel ma din ix-xewqa tagħhom. Sa ngħidilhom li ftehmna. Għada stess jekk inti trid jien ammuru nagħtihom din il-ferħa. Ma jixrqlhomx jifirħu. Le, ma rridekx tmur tgħidilhom. Kienu huma l-kawża li jien ġejt fiex ġejt. Lili ma rrispettawx dun grejbel. Jew li t-tarbija li għandi nġor miegħi kull fejn immur. Ma jafux li bintom issa mhix persuna waħda, imma tnejn. Jew għadhom jemnu li tfal jiġu bil-vapuri. Sużanna, isma' minni, aħfer u tħossok aħjar imma jifhimx il-maħfra mbagħad jitħawwat waħdu. Dejjem fdajt fija. Din id-darba minn tisa taf. Kif nista' nonqosok b'din il-ħaġa? Wara dak kollu li għamilt miegħi. Għajdilhom iva. M'hawnx għalik, Sużanna. Imbagħad minn hemm il-qudiem ma jistax jonqos li ma jibdix jissewwa kollox bil-mod il-mod. Wieħedhom jintebħu illi inti għadek l-istess bintom bħalma kont u li t-tarbija tiegħek se ssir tagħhom ukoll. Jekk issa se jbidlu l-attitudni tagħhom, jiena nemmen li jixirqilhom illi jkunu ferħanin. Dan hu sabiħ tal-imħabba u tal-maħfra. Bihom jitbiddel kollox. Ngħid li ftit. Ikkonvinċejtek. Forsi rġajt ikkonvinċejtni. Imma sar il-ħin. Mhux aħjar induru minn fejn ġejna. Induru lura. Biss m'għaddux ma tarġa' tarani. Dak kollu li jgħiduli jien niġi ngħidlek. Anke sirt messaġġiera ta' missieri. Dament li kollox jiġi tajjeb, dament li narak ferħana bit-tarbija fiħdanek, mhux ta' messaġġier biss nabla, ma ta' dak kollu li jkun hemm bżonn. Tarbija, nar missier. Daka jasal ukoll li bżgħar. Dawn jisiru perikolużi wkoll. Sensi nisdu brejk. Ħafna kienu mhux joħroġ xi wieħed. Sużanna! Arturo! Sużanna! Arturo! Sużanna! X'jidillek? Dawn il-kodba kollha kien jaqrom il-papa tiegħek. Salanqas wieħed. Hawnhekk kienet id-dinja tiegħu. U stampi fihom? L-istampi ċassi Sużanna ma jitkellmux. Li hemm miktub fihom l-aktar li jiswa. Kieku konna f'naqra sew, kieku. Imissa tħajn infarfar daqsxejn il-mama. Għara naqra kemm hawn trab. Għara daqsxejn kemm waħxan dan il-ktieb. Min jaf kemm damu jiktbuh ktieb bħal daħan. Xi tajt? Xiex? Xi kemm damu jiktbuh ktieb bħal dan? Forsi sena? Sentej? U kollha jdumu daqshekk biex jiktbuhom il-kodba. Mhux kollha l-istess. Hemm minnhom idumu sena, jew ftit anqas, xuħut minnhom sena u aktar. Xuħut minnhom ħafna aktar. Sużanna! Arturo! Tħallix tarak bil-ktif fidejk. Ma taħux gost tara xi ħadd imissi l-kodba tal-papa. Ma lilek iva. Lili iva. Ħlif.
Dak il-ktieb li żomm ħdejn rasa fuq il-komodina fejn hemm il-kurċifiss. Brava, għaj tiftakarux. Dak kien l-aħħar ktieb li kien qed jaqra l-papa qabel ma mietux veru. X'intom tagħmlu hawn? Qed tfittxu xi ktieb? Mama li Sużanna jindaħħal taw ġew. Il-kodba kellhom bżonn tfarfira. U dan ix-xogħol taf tagħmlu Sużanna u tagħmlu bil-galbu. Dejjem jekk mhux diffikultà għalik. Mama, din il-kamra tal-papa u jeħtieġ li tinżamm bħal mama l-oħra. Mhux hekk dejjem kienet ix-xewqa tiegħek? Stenna, Sużanna. Kollu sew. Sużanna tista' tibda tieħu ħsieb din il-kamra wkoll millum il-qudiem. Iżda ħares lejja Sużanna. Isli ebda ktieb ma jiċċaqlaq minn postu għall-ebda raġuni. Din il-kamra tibqa' dejjem kif ħalliha żewġi. Arturo jista' jgħidlek. Mama, Sużanna taf, spjegajtilha kollox fuq il-kamra. Qed tifhimni sewwa x'għadlek, Sużanna. Iva, Sinjura. Jien naħti li qed hawn. Jien daħħalta. Dan il-klim diġà għattuli. Issa hija f'kamarti, ħalli nkellmek ftit. Toqgħodx tikkonfondi taf. Ħalli mmur ħalli ma ħallix tistenna. Oqgħod stennini hawn. Ngħaddi, mama. Għaddi. Għajdli, mama. Ġib siġġu u għajjoqgħod dejja. Għajdli, mama. Sużanna hija tifla tajba ħafna naf. Iżda li kieku ma kienx dun grejbel li qalli biha u aċċertani minna, kieku żgur ma daħliġ f'dari. Dejjem tibqa' barranija, imma barranija tajba. Int minn dejjem kellek rispett kbir lej Don Grejbel. U jien dejjem aċċettajt il-kelma tiegħu bajnejja magħluqa. Issa smani sewwa se ngħidlek biex ma jiddispjaċikx millum il-qudiem. Ma rridekx taħseb li jiena xi darba ma ftaħtlek xajnejk kull meta kien hemm bżonn. Il-ħajja nafa, għalmitni kull ma kellha tallimni. Int għandek l-età u l-maturità tiegħek. Mama. Le, ħallini nkompli qabel ma tweġibni. Inti għandek l-età u l-maturità tiegħek. U jiena minn issa naqbes il-limiti li mhumiex tiegħi. Biss il-ħajja inti se tibda titgħallima, għadek ma tafix. U jiena irrid niftaħlek għajnejk, ma rrid ikolli xejn fuq il-kuxjenza. Mama, biex inti ġejja? X'għandek f'moħħok? Se ngħidlek issa stess. Sużanna hija seftura tinsiex, hija l-kollox differenti minna. Il-mod kif trabbiet, il-mod kif taħsibha, il-inħawi li trabbit fihom, l-edukazzjoni tagħha, hija l-kollox differenti minnek. Lanqas nafek taf x'taqra wara kollox, taf taqra Susanna. Sissa kotbaħ fif biss taf taqra. Imma dan x'għandux jaqsam mama. Fejn sejra brasek? Ma niftakrek qatt kellimni b'dan il-mod. Dalwaqt se ngħidlek, u tkun din id-darba biss li nkun kellimtek hekk. Mill-qbija r-responsabbiltà hija kollha tiegħek. Il-ġejjieni huwa kollu tiegħek u mhux aktar tiegħi. U jiena ma rridx nindaħal iż-żejjed. Tiskantani titkellem hekk, mama. Ħallini nkompli x'għandni ma spiċċajtx. Wara ikollok żmien tajt tiegħek. Fuq kollox ma tridx tinsa li mhijiex waħda minna u qatt ma tista' tkun. Għalkemm toqgħod dawn l-inħawi, hi trabbiet u għexet f'raħal ieħor.
u inti taf li l-irħula huma differenti minn xulxin. Raħalu qrib ieħor daqskemmu imbjat. L-għalieqi mhux ħaxix biss ikabru, imma anki id-differenzi. Anki id-dera ta' surithom turi differenza u l-kisra tal-ilsien li bih jitkellmu. Mama, Maħniex xorta, la fin-natura u lanqas fl-edukazzjoni. Ma iktar importanti minn dan kollu, tinsiex illi Susanna hija tqila, jiġifieri qiegħda fi żmien f'ħajjitha l-aktar delikat kemm li anfisha u kemm f'għajnejn kulħadd. U hija wkoll mara miż-żewġa, jiġifieri li għandha raġel. Susanna ma tistax tkun wisq ħabiba tiegħek. Fuq kollox m'għandekx tinsa id-distanza u d-differenza, fimt? le ma fimtekx. Ma nafx xi trid tgħid biha dan id-diskors. Qatt ma kellimtni hekk, mama. Qed inkellmek illum ċar kemm jista' jkun. Attent, tħalli ebda rabta tidħol bejnek u bejna. Lanqas liċken sentiment. L-ebda ġibda ġkejkna kemm tkun ġkejkna li malajr tista' tikber u ssir ħaġa oħra. Min issa nsemmi affarijiet oħrajn. Għal ħares qatt lanqas biss irid insemmihom. Naħseb li fimtni żgur issa. Issa fimtek, mama. Imma ma nafx għalfejn qed tgħidli dan kollu. Għax int għadek żgħir, miftuħ għal kollox. Għandek ħafna minn missierek u jien il-missierek kont nafu minn fuq s'isfel, minn barra u minn ġewwa. Id-djufija hija perikoluża għaliex jista' jogħġbok kollox malajr għax m'għandekx esperjenza fihom dawn l-affarijiet. Fuq kollox x'tista' tagħżel. X'tista' tagħżel meta m'għandekx tagħżel. Iva, sewwa fimt. Meta m'għandekx tagħżel. L-imħabba ma titgħallimiex mill-kodba. Lanqas mill-kodba kollha li hemm fil-librerija. M'intix imħejji għaliha u tista' titbellaħ illum u għada jisobik. Kollox sew, mama. Fimtek. Issa tista' tmur ħallini nistrieħ ftit. U lil Susanna għajdilha li tista' tfarfar l-xkafef u l-kodba bla ma tibdlilhom posthom jew tħarrikhom iż-żejjed. Kollox għandu jibqa' kif ħallih il-papa tiegħek. Xejn aktar. ġara, għatlek xi ċajta? ċajta? Il-mama qatt ma titċajta, ma jien xorta waħda issa nitħaq. Issa mhux aħjar tqum minn hemm, mela nsejjer dik il-pultrun tal-papa. Kien mitfuq Alla jaħfillu. Il-mama ma trid il-ħadd joqgħod bil-qeda fuqha. Lanqas hi qatt ma qadet bil-qeda fuqha minn dumiet. Skużani, kont qed nistrieħ ftit, kont qed nistenna lilek. Insomma, issa li ġara. Naħseb li għandek kurzità biex tkun taf x'qaltli. Kurzità, jien għalfejn għandi kolli kurzità x'għadda bejnek u bejn il-mama. Bħal mandu ngħid, il-mama ma tantx ħadet gost li rjatna hawn ġew fil-librerija fis-santwarju tal-papa. Għatlek xi ħaġa? Serraħ rasek, kull ma qalt li biex ngħidlek u biex tfarfar il-kodba sew u tħallihom fl-istess post li qegħdin fejn dejjem kienu. Kelm oħra, ħu ħsiebhom meta tfarfarhom. Fuq dik il-peltruna toqgħod qatt fuqha. Lanqas jekk kun għajjena mejta. Il-ktieb li tajtek dakinhar ftaħtu? Ftaħtu kemm il-darba, imma sibtu tqil. Mbagħad bdejt inqalleb il-paġni bla doċ biex forsi nsib xi stampa. Mbagħad tani n-nas u rqat. Imma minnu sewa xi ħaġa l-ktieb. Qabadni n-nas u rqat issa jekk nibda nagħmel meta jaqbadni n-nas nżomm ktieb f'idejja biex inkun nista' norqod. Xaru kaza titkellem hekk fuq il-kodba. Ma ġara xejn. Dan ħafif u għandu jogħġbok. Issa nipprova naqrah. Dak ir-romanz jogħġbok żgur, ma li tibda taqrah ma tkunx titħallih minn idejk. U ma li taqrah terġa' tibdih mill-ġdid. Qed tgħaddini biżmien għax taf lin ignoranta. Le laqgħa xejn. Ibqa' żgura. Għandu jogħġbok dak ir-romanz. Dan romanz ta' dwejja jew tal-fer?
X'aktar xibda biġrajiet ta' dwejja. Mela bħal romanz ta' ħajti. Mbagħad jispiċċaw biġrajiet ta' ferħ. Għall-inqas ħafna mir-romanzi li qrajt jien. Hekk jispiċċaw. Mela mhux bħal romanz ta' ħajti. Għaliex? Fejn taf? Hekk naħseb. Aħjar immur nara kandix bżonn xi ħaġa l-mama. Uff, xidwejja. Jaqaw spiċċaw l osti? Osti għanna, iktar mill-li jem bżon. In-nis, qed mur tisma' quddis x'imkien ieħor għandikun. Tajdix li m'għandu ngħidu grejbel. Ma nistawx immorru kontra d-deċiżjoni tagħhom. Jekk qed iħossuhom aħjar li jmorru fi knisji oħra, allura sewwa jagħmlu. Madu grejbel, għaliex ma tix tisma'jt? Minn min għandi nisma'? Ir-raħal ieħor m'għandek xi tridu. Hemmhekk hemm qassis ieħor joħosib in-nies, anzi mhux wieħed, nejn hemm. Hemmhekk m'għandek xi tridu hemm isfel. Xi smaj din id-darba? X'qalu fuqi? Mhux is-soltu storja, dejjem l-istess ħrafa jħarfu. Kemm aħna? Għattajn stess, ħrafa. Għax għandi nagħti widen tal-ħrejja fien. Immin trasek jibsa wis taf. Laqqas minni ma tittisma' li ħlif ġik ma nixtieqlekx jien. Ifhimni ftit. Ix-xogħol pastorali tiegħi iġalni nibqa' miexi fit-triq li jiena miexi. Imma mhux saddu miexi taf dit triq. Għax biex inkun għatlek kollox, ġaqet iċek xkuwa li jridu jmorru għand l-isqof. Imorru għand l-isqof. Ibqa' żgur li l-isqof iberek lili u x-xogħol li qiegħed nagħmel. Fej taf kemm ħajbierek. Hekk tara kemm urru ħarfu roħrafa li qed taħarfu fir-raħal. Neżżak il-kollha ross-sottana sejjer. Inti għadek hemm mhux tassew. Mela kollu sew. Darba wetni li t-rakkontali l-istorja ta' ħajtek. Għadek bil-ħsieb? Ma naħsibx li mama tieħu gost jekk tidħol ġew u sibni qed nirrakkontalek l-istorja ta' ħajti. Imbagħad għalfejn għandi noqgħod insewwidlek qalbek bid-dweaq li mhuwiex tiegħek. Mhux biżejjed li wieħed ikollu jġor id-dweaq tiegħu? Xejn minn dan. Vera nixtieq nkun naf l-istorja ta' ħajtek. Għall-inqas dak kollu li għadni ma fimx waħdi. Ma trix tgħidi l-istorja ta' ħajtek hux. Għaliex xi tkun tafa? Għandek tant romanzi hawnhekk fil-librerija. Xi waħda tiġbaħ lil tiegħi. Għandek issib. L-iskola kienu jgħiduna li r-romanzi miktubin fuq il-verità. Dawk li jiktbuhom kienu jqogħdu jħarsu lejn il-ħajja. U mbagħad jiktbu fuq dak li jaraw u jisimgħu fuq il-karti. U bekk inkitbu r-romanzi. Daqshekk? U meta jiktbu kienu jiskopru xemm moħbi fil-qalb. Hekk kienu jgħidulna fil-klassi. Qed tara għadin niftakar xi ħaġa li kienu jgħidulna. L-volja jiena ninsa ħafnax, moħħi ma jżomx. Tista' tgħidli li ma romanz tixbaħ l-istorja ta' ħajtek jekk ma trix tgħidli l-istorja tiegħek? Qed ngħid kemm taf titkellem. Int tifel tal-iskola u għandek ħafna ħsibijiet sbieħ f'moħħok. Fejn iġġibhom dawn il-ħsibijiet? Kif jirnexxilek tqiegħed il-kliem? Li joġobni ġuvni li jaf iqgħet il-kelma u jaf jitkellem fuq ħwejjeġ interessanti. U jien toġobni tfajla sabiħa bajnejha kbar miftuħin beħ u bitbissima li tixalla wiċċha. Qed tara kemm naf inkun poetiku. U taf għaliex? X'hekk tfajla ma tkunx taf titkellem bil-kliem, tkun taf titkellem bajnejha. L-għajnejn huma ktieb ukoll. Qed tara Susanna kif anke inti taf titkellem. L-għajnejn huma ktib tqil. Anzi, il-ktib tal-għajnejn huwa ktib oħxon bħal dan. Għax taqra kemm taqra minnu ma jispiċċa qatt. Anzi, ħafna iħxem minn dak. U mbagħad meta taqrah, tkun titterġa' taqrah u terġa' taqrah. Sakemm jisturdik. X'waħda din x'aġeb dan. Jisturdik.
kif jiġri li kull darba li nħares lejk. Aħjar. Ma tridx? Mux issa. Għadu kmini. Kmini? Fil-qadra li nsab fija. Aħjar li. Inħosni imħawda. Għajjena ma nafx se jiġri. Forsi inti turini fejn għandha tmur qalbi. Iżda qudiem turuq differenti. Ma nafx minn fejn għandi ngħaddi. Susanna, hemm triq waħda li żgur trid tgħaddi minnha. Li tiltaqa' ma' min jaf iħobbok għax irid iħobbok. F'dik it-triq qed tittama u tistenna li tiltaqa' ma' dak xi ħadd. Hemm qiegħed dak xi ħadd żgur. Mhux hekk kontu taqraw fil-kotba ħfief tal-iskola. Iħobbni kif jien? Min ser iħobbni kif jien? Li forsi dak li jħossi dmir li jħobbni għax ġabni fil-qadra li nsab fiha. Jista' xi ħadd iħobb kbir bil-fors. Susanna, ma tista' sforza l ħadd iħobb. Dik mhux imħabba. Naf li dik mhux imħabba. Dik ordni li tkun ġeja minn x'imkien ieħor. Minn tal-familja, minn nies ta' triq. Iżda mhux mill-qalb. Kull ħaġa li ma toħroġ mill-qalb. Hija liġi bla ruħ. Oġobni kifetta, liġi bla ruħ. Qatt ħabbejtu? Susanna, qatt ħabbejtu. Il-qampina tal-bib. U għalfejn tinfixel, dak xi wieħed mit-tallaba żgur. Issa mmur nittik xi ħaġa jien.
Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili sbieħ l-univers insewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija ma lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fiex id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifhimix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq f'ommok u l-kliem li kanta rrieħ siratlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni id-damdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt inqala' minn ġo fija ja xewka tal-uġien u l-ħadd ma ngħid lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb li tek mingħajr ma femet xejn li miet il-qalb li tħabbat mingħajr ma taf għalfejn x'inhi din it-tnejda li risqa l-amma rrieħ fejn miet il-qalb muġuha li ma tistax tistrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk Jaqgħu ma bistiksew? Tibżawx. M'għadux ma tidra. U meta tidra tkun tlift il-fiduċja wkoll. X'jiġri? Possibbli m'għandekx ktieb fuqek. Sużanna naħseb dak huwa l-unika ktieb li m'għandek bżonn taqra inti. Dan kompliment jew insult? Toġa kien magħna. Naħseb li inti biss ħafna f'ħajtek. Imma xorta waħda għandi bżonn ktieb biex nitgħallem nara fil-bows tkun imħabba mill-bows qarrieqi. Għadek m'intix lesta, Sużanna. Arturu, Mama, hawn qiegħ dejk. wasalt ibni, wasalt biex immur. Issa naf li l-ħin wasal. Tini l-kurġi fi sfidi. X'inti tgħid mama? Se nitolbok l-aħħar ħaġa. Mur ġib it-tabib, mur fiċċu d-dar. Għajdu jiġi malajr. Mbagħad imur għandu mgrejbel u għajdu jiġi kemm jista' jkun malajr. Għalfejn se terġa' taqbad fuq l-istess ħaġa. Ma taf ser jiġri wara l-twellet? Ma tkellimniex kemm il-darba? Xi jsir wara l-twellet hija biċċa tagħna biss, tiegħi u tiegħek. Aħna nafu kif għandhom isiru l-affarijiet. Veru ma n-nies. In-nies se jkunu jafu wkoll li aħna ġibna ruħna tajjeb, kemm magħha kif ukoll mat-tarbija. Iżda dejjem skont kif għandhom imur l-affarijiet. Hekk trabbew niesna ta' qabilna, hekk trabbejna aħna u hekk għandu jsir. Xejn iżjed minn hekk. Mama, hawn Dun Grejbel. Dun Grejbel. Kif insinjura? Is-sija tiegħi waslet Dun Grejbel. Trid nitolbu flimkien? Iva, imma qabel nixtieq inkellmek privatament u wara nitolbok tqararni.